Il-Kamra tal-Kummerċ titfa' dawl fuq sitwazzjoni imwera li jinsab fiha s-suq tax-xogħol f'pajjiżna, riżultat ta' ingaġġ eċċessiv fis-settur pubbliku, sistema edukattiva li qed taqa' lura, proċeduri ta' reklutaġġ għal ħaddiema ġejjin minn pajjiżi barranin li inkoraġġixxu prattiċi abużivi u nuqqas ta' ħaddiema barranin speċjalizzati. Biċ-Chamber tinsisti li dawn in-nuqqasijiet kollha kienu hemm qabel ma faqqet il-pandemija tal-Covid u l-gwerra fl-Ukrajna. Fis-qarrija fejn il-Kamra tal-Kummerċ tat rakkomandazzjonijiet tagħha għal budget tas-sena d-dieħla ġie espress tħassib serju dwar l-inflazzjoni fil-pagi, karatterizzata minn numru ta' reviżjonijiet fid-dħul tal-ħaddiema tas-settur privat. Din taf twassal sabiex il-kompetittività fis-swieq internazzjonali tibda titnaqqar ftit ftit, iżda jkun hemm ukoll impatt b'mod negattiv fuq dawk li għandhom dħul iktar baxx minħabba li se jkunu qed jaffaċċjaw żieda fl-ispejjeż tas-servizzi. Quddiem dawn l-isfidi kollha l-Kamra tal-Kummerċ qed toffri numru ta' proposti lill-Gvern bilan li jiġu implementati fil-budget. Iċ-Chamber qed tipproponi li jsir eżerċizzju ta' awditjar indipendenti sabiex ikunu magħrufa l-ħiliet tal-ħaddiema li preżentament jaħdmu fis-settur pubbliku u fejn hemm ħaddiema żejda dawn jiġu ingaġġati mas-settur privat. Apparti dan għandu jkun evitat li persuni li jaħdmu fuq bażi full-time fis-settur privat ikunu impjegati wkoll fis-settur pubbliku. L-istqarrija tgħid li huwa fatt magħruf li numru ta' negozji u industri ma jistgħux ikampaw mingħajr ma jingaġġaw ħaddiema barranin. Għalhekk għandu jkun assigurat li kif ħaddiem barrani jkun impjegat f'pajjiżna għandu jkollu aċċess għal suq tax-xogħol ħieles. Apparti hekk għandha tkun indirizzata l-kwistjoni tad-dawmin tal-viżas filwaqt li tkun adattata sistema aħjar ta' infurzar ta' sanzjonijiet, partikolarment fir-rigward ta' barranin li abbużaw mill-liġi. F'dak li rigwarda l-inċentivi ta' xogħol il-Kamra tal-Kummerċ qed tipproponi li tkun introdotta skema fejn residenti jkunu jistgħu japplikaw għal tnaqqis fit-taxxi fuq ir-ċevuti fiskali relatati ma' rinnovar ta' djar u manutenzjoni, dan sabiex jitnaqqas l-abbuż ta' xogħlijiet li ma jkunux dikjarati. Għandu jkun assigurat ukoll li ħaddiema li kwalifikaw għal pensjoni qabel l-età tal-irtirar jkunu jistgħu jibqgħu jaħdmu fuq bażi part-time u xorta jibqgħu jieħdu l-pensjoni.